Għaddiet kważi ġimgħa minn meta ġie ppubblikat ir-rapport tal-NAO dwar id-deal skandalus tal-bejgħ ta' tlesptarijiet. U sa issa għadha ma ttieħdet ebda azzjoni min-naħa tal-Gvern ta' Robert Abela bil-Prim Ministru nnifsu jibqa' mistoħbi ma jaffaċċjax lill-midja u l-Ministri tiegħu skomdi jwieġbu. Il-ġimgħa filgħodu Net News taqsa lill-Ministru responsabbli mill-anzjani Ġo Etienne Abela, ir-raġuni għaliex il-Gvern tiegħu għadu ma lissen ebda kelma dwar dak li ġie żvelat matul din il-ġimgħa. Bil-Ministru minflok jikkundanna dan is-ser spiċċa jfarfar fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Jiena naħseb li l-istituzzjonijiet għandhom jagħmlu xogħolhom b'reqqa u b'ġustizzja ma' kulħadd. Da l-NAO qalet li s-serqa kienet ikbar minn kemm kontu tgħidu fil-bidu ġidantom gdibtu lill-poplu Malti x-serqa jikbar. Rispondejtek. Tajtek risposta. Apparti rapporti l-NAO għaddew ukoll kważi ġimagħtejn mid-denunzja li ressa il-Partit Nazzjonalista fejn qed jitlob il-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jinvestiga lil dawk kollha involuti f'dan l-akbar skandlu li qatt seħħ f'pajjiżna. Denunzja biex ikunu investigati l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi, kif ukoll l-eks Ministru Edward Cicluna u lill-Ministri Chris Fearn u lil Clyde Caruana. Apparti dawn għandu jkun investigat ukoll il-Prim Ministru Robert Abela li meta daħal fis-siġġu tal-poter ħalla dan id-deal għaddej. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront ta' dawn in-nies fosthom anke tal-Prim Ministru Robert Abela, kif kien konfermat mill-Prim Ministru nnifsu stess ftit tal-ġranet ilu. M'għandi xejn naħbi fil-kwistjoni. Inti għadek ma tkellimx ma' Angelo Gafà wara tnejn li għadda? Tarax se nitkellem mal-Kummissarju. Ma titkellimx fuq hekk jekk qed tgħid li hemm denunzja falsa. Bl-argument tiegħek mela d-denunzjat imur jitkellem lill-Kummissarju tal-Pulizija. Meta jrid il-Kummissarju. Huwa mitlub li jinvestiga il-Kummissarju, jiġri kif inti ma tkellmux. Robert Abela kien sejjaħ id-denunzja mresqa mill-Partit Nazzjonalista bħala waħda falsa u qal li jistgħu jinvestigawh meta jridu. Però minkejja dan il-kliem sabiħ biex jipprova jimpressjoni li m'għandu xejn xjaħbi għadu sa issa ma resaqx il quddiem sabiex ikun investigat jew biex jagħti kwalinkwe informazzjoni li għandu dwar Stewart meta kien huwa stess li approva miljuni kbar għal dan id-deal sena wara l-oħra. Jiena jekk ħadd titkellem għalija, l-awtoritajiet kollha jistgħu jinvestigaw kemm iridu. M'għandi ebda diffikultà assoluta illi niġi skrutinat. Allura xiex ma kellimtux il-Kummissarju tal-Pulizija dwar dan kollu qed tgħidli. Qed tgħid li d-denunzja falsa anti. Qed turini. Kemm ma tafux kif jaħdmu l-affarijiet. Di li kif sirna nafu mir-rapport tal-NAO seraq lil poplu Malti ħafna iktar minn 400 miljun euro li ma jinkludux il-pagi tal-ħaddiema. Flus illi żgur setgħu ntużaw sabiex verament jitjieb is-settur tas-saħħa f'pajjiżna, partikolarment għall-anzjani. Inti bħala membru tal-Kabinet tal-Gvern, min ħajju responsabilità għal dan id-deal? Membru tal-Kabinet nemmen fl-istituzzjonijiet u nemmen li għandhom jagħmlu xogħolhom bir-reqqa u b'ġustizzja ma' kollha. Bħala Ministru tal-Anzjani, ma taħsibx li dal-flus setgħu ntefqu aħjar għall-anzjani? Irrispondejtek, Sinjura. Intant il-Prim Ministru Robert Abela għadu sal-lum qed iwebbes rasu u ma jridx jiftaħ kawża kontra Vitals u Stewart sabiex il-miljuni li nsterqu jingħataw lura lill-poplu Malti wawċi.